Alfred Buġeja magħruf bħala l-Porporina mit fl-aħħar ħin. Min tarif li għandu għanjus ir-riżulta li ħareġ mill-ħabs ġimagħtejn bisilu u kien rikoverat f'dar tal-anzjani. Waqt li kellu problemi ta' saħħa mhux magħruf x'wassal għal mewtu. Il-Porporina li għalaq 67 sena f'Diċembru li għadda beda jxellef difru mal-ġustizzja sa minn età żgħira u ta' 16 sena ingħata l-ewwel sentenza tiegħu. U għatta l-maġġoranza ta' ħajtu fil-ħabs kawża ta' numru ta' reati li nstab ħati tagħhom. Minkejja dan f'intervista li kienet saritlu s-sena li għaddiet waqt li kien barra fuq parol, kien dikjara li r-reputazzjoni tiegħu anke l-laqam wassuh biex ħallas għal iżjed milli kien jixraq. U kienu wassalat ta' messaġġi biex persuni oħrajn inkluż żgħażagħ ma jabdux l-istess triq li qabatu. Fost oħrajn kien irrakkonta kif 30 sena ilu kien qabad il-vizzju tad-droga mill-ħabs stess. Tul iż-żmien li qatta fil-ħabs u żewweġ ġew lil Helena Zoppardi, tiġli wkoll qajjem kontroversja sħiħa minħabba li fost il-mistednin kien hemm il-Ministru tal-Intern ta' dak iż-żmien Luis Galea. Dan wassal għal mozzjoni mill-Oppożizzjoni Laburista biex jiġi sfiduċjat Luis Galea u l-mod dilettantess kif kienet jitmexxa l-ħabs taħt ir-responsabilità tiegħu. Fl-1992 il-Porporina kien ukoll għamel l-aħbarijiet prinċipali fil-pajjiż wara li rnexxielu jaħrab minn taħt il-kustodja tal-Pulizija waqt li kien rikoverat tal-kura fl-Isptar San Luqa. U spiċċa għamel 6 xhur maħrub qabel reġa' ġie arrestat waqt li kienet titwettaq serqa fuq ġojellerija fil-Marsa.